tasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Bl-elezzjoni wara l-bieb, ħsibna biex illum nażlu kelma li b'xi mod jew ieħor nistgħu norbtuha mal-politika. Bis-saħħa ta' George Farrugia, illum se nitkellmu fuq l-etimoloġija tal-kelma sindku u li se twassalna wkoll biex naraw hemm x'rabta mal-verb is-sendika u man-nom sindikajr. Is-sindku huwa l-kap tal-kunsill lokali ta' belt jew raħal. Ir-rwol tiegħu hu li jmexxi u jirrappreżenta l-lokalità quddiem il-gvern u r-residenti. Fost ħafna affarijiet oħra, f'Malta, is-sindku normalment imexxi l-laqgħat tal-kunsilli lokali. Jissorvelja servizzi lokali bħat-tindif tat-toroq, manutenzjoni u attivitajiet fil-lokal, jirrappreżenta lir-residenti u jwassal it-tħassib tagħhom lill-awtoritajiet, jorganizza jew jappoġġja avvenimenti kulturali u soċjali, jaħdem fuq proġetti biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja fil-lokalità. Is-sindku jiġi elett mir-residenti waqt l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Ġeneralment, ikun membru ta' partit politiku, iżda l-irwol tiegħu hu li jaqdi lill-komunità kollha tal-lokal. Osservazzjoni interessanti mill-lat grammatikali hi li l-kelma sindku tintuża kemm għall-maskil kif ukoll għall-femminil. Minkejja li d-dizzjonarju ta' Ġuse Aquilina jiddokumenta l-femminil sindkuwa, l-użu tagħha mhuwiex mifrux. U bekk, għal sindku mara, jaf tisma' li s-sindku qalet jew is-sindku stħarġet. Dan mhux fenomenu ġdid għal Malti, għax professjonijiet jew karigi oħra ta' ċerta stoffa bħall-avukat, in-notar u l-ministru ukoll saru jippreferu li jissejħu bil-forma maskili milli dik femminili. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti dwar l-etimoloġija tal-kelma sindku. Il-kelma sindku għandha storja twila, fil-fatt tiġi mill-Grik sindikos. U fil-Grik kellha tifsira ta' xi ħadd li kellu dmir li jiddefendi l-interessi tal-komunità, ġifieri kien speċi ta' avukat tal-pubbliku. Mill-Grik imbagħad il-kelma għaddiet għal-Latin. U l-Latin bewwieħed u ieħor baqgħet bl-istess tifsira, ġifieri xi ħadd li kien rappreżentant tal-komunità. Il-kelma baqgħet għaddejja għal-Medjuevu, fil-Medjuevu wkoll baqgħet tfisser rappreżentant tal-gvern, ġifieri xi ħadd li kien iservi bħala uffiċjal biex jara li titħares il-liġi u l-amministrazzjoni tal-ġustizzja fil-kampanja, ġifieri f'postijiet imbeda miċ-ċentru. Ġifieri hawnhekk kellu t-tifsira, kelma kellha t-tifsira ta' xi ħadd li kien speċi ta' maġistrat f'xi tilwima legali. Fil-Malti issa l-kelma jidher li daħlet mit-Taljan qadim, sindiko jew sindako li kellha t-tifsira ta' maġistrat tal-kampanja fit-Taljan jew inkella mill-isqalli sindaku jew sinnaku. U fl-isqalli kellha tifsira l-kelma xi ħadd li jeżamina bir-reqqa il-finanzi ta' xi ħadd ieħor, kontabilist, accountant. Jew inkella xi ħadd li jħossib l-affarijiet amministrattivi tal-belt u r-raħal. Ma' żmien wessat it-tifsira għal xi ħadd ukoll li jikkritika, li jiċċensura, isib l-ħtija f'xi ħadd anke fuq livell morali. Il-forma mbagħad tal-kelma fil-Malti minn sindako jew inkella sindaku saret sindku. U hawnhekk nistgħu ngħidu forsi kelma fuq il-forma tal-kelma, fuq il-forma tal-kelma nnifisha sindku, hawnhekk minn 3 sillabi fl-isqallu fit-Taljan fil-Malti irriduċejniha għal 2 sillabi għaliex? Għax fl-isqallu fit-Taljan kellha dak l-aċċent li jissejjaħ l-aċċent żdruċċolu. Minkejja li s-sindku mhux neċessarjament iħobb jissendika jew huwa sindikajr, ma' żmien il-kelma sindku wesset it-tifsira tagħha u huwa propju għalhekk li nibted din ir-rabta sottili mal-kliem is-sindika u sindikajr. Normalment, il-kelma sindikajr iġġor magħha konnotazzjonijiet negattivi. Donna titqis bħala tajjira talli wieħed moħħu biex jilħaq salib in-nies. Għal dan ix-xenarju, il-Malti jħaddan idjomi u aġġettivi interessanti. Flok jerfa' salib ħaddieħor, nistgħu ngħidu li jħobb jilħaq qast kulħadd. Ilħaq qastek ġieli tisma' min jgħid. Żewġ idjomi oħra ħelwin
huma li t-tali jew it-talija jafu fejn ibejjet ix-xitan jew fejn jorqod ix-xitan. L-iperbole hawnhekk, jiġifieri l-esaġerazzjoni, turi enfasi ta' kemm il-persuna hija sindikajra. Għax saħansitra taf affarijiet dwar ix-xitan li ħadd qatt ma jista' jsib tarfhom. Is-sindikajr normalment huwa kurjuż, moħħu fin-nies u fl-affarijiet li qed jiġru madwaru. Iħobb jarrex, jifli u jagħmel mezz li ma jaħrablu xejn. Anki jekk jintefa' wara l-persjani ta' daru biex ma jidirx. Imma kif diġà għedna, dawn il-kwalitajiet tas-sindikajr huma pjuttost negattivi. U allura, jekk is-sindku wkoll irid jagħmel mezz li ma jaħrablu xejn biex il-belt jew raħal ikunu pinna. Din hija r-rabta sottili li hemm bejn is-sindku u s-sindikajr. Tlaqna nkomplu naqtaw il-kurżità u naraw George Farrugia x'għandu x'jgħidilna aktar. Il-kelma sindku fil-Malti għandha tifsira ta' bl-Ingliż jgħidulu mejjer u xekk huwa l-kap tal-amministrazzjoni lokali tal-belt u r-raħal. Hawnhekk insibu xekk ma' tifsira oriġinali fil-fatt, it-tifsira li għedna li kien speċi ta' difensur u rappreżentant tal-interessi tal-komunità. Ma' żmien il-kelma wesset ukoll it-tifsira u minna ħareġ il-verb is-sindika jew kif jippronunzjawh ħafna Maltin is-sindika. U hawnhekk kif spjegajna qabel ukoll dejjem nħobbu nitfgħu l-aċċent lejn l-aħħar. Tajjeb, aktar min jippronunzja is-sindika milli is-sindika. U hawnhekk dan il-verb ifisser xi ħadd li joqgħod jara bir-reqqa jifli imma kurżità aktar milli suppost l-affarijiet ta' ħadd ieħor. Tajjeb jiġri xi ħadd li jħobb jitkixxef fuq l-affarijiet tal-oħrajn, seksiki, xi ħadd li jdejqek bil-ħars, li jħobb jilħaq salib ħadd ieħor. Tajjeb jiġifieri hawnhekk jifli fis-sens pjuttost daqsxejn negattiv, imma insibu xebk ukoll mat-tifsira fl-isqalli tifsira li ta' xi ħadd li jeżamina bir-reqqa. F'dan is-sens però mbagħad in-nom ma ngħidulux sindku. Tajjeb jista' jkun sindikajr is-sindku wkoll, imma ma ngħidulux sindku. Il-kelma hija sindikajr. Sewwa u sindikajr hija kelma maħluqa fil-Malti għandek it-zokk, sindik u t-tarf għajr, kemm il-darb, anzi, dan it-tarf ġieli nużaw fil-Malti imma mhux komuni ħafna. Ġifieri ngħidu aħna bħal kelma kurzita ngħidlek kurzitajr. U f'dal każ ngħidu sindikajr. Għandna xi espressjonijiet ukoll bil-kelma sindku, bħal meta ngħidlek qisek is-sindku. Xi tfisser di? Normalment ngħidu għalil xi ħadd li jiġi b'ħafna mistoqsijiet. Irid ikun jaf ħafna affarijiet, ngħidu qisek is-sindku dalgħodu kemm ġej mistoqsijiet. Akkolina wkoll fid-dizzjonarju tiegħu Malti Ingliż isemmi qawl sindku, forsi ma tantx huwa popolari dal-qawl imma isemmih u huwa hekk. Is-sindku jwissi u l-qabla tfisqi. U akkolina jgħid li min qalulu dan il-proverbju, it-tifsira li taħ kienet li fl-imoddi is-sindku kien iwissi li tfajliet tar-raħal biex joqogħdu attenti fir-relazzjonijiet li kien ikollhom mhux veru mal-ġuventur biex joqogħdu attenti imma mid-dera xi wħud ma kinux jisimgħu minnu għax hawnhekk imbagħad kienet tidħol il-qabla u l-qabla kien ikollha jfisqi, jiġifieri kien ikollhom it-trabi barra miż-żwieġ u dak iż-żmien nafu li din kienet tabu kbir. U nistgħu ngħidu wkoll li mill-kelma sindku toħroġ sindikajra li tista' tfisser il-femminil ta' sindikajr li diġà spjegajniha. Imma meta tintuża ma' kelma oħra tieqa sindikajra għandha tifsira partikolari hija dik li jgħidula wkoll muxrabija jew inkella n-nemmiesa. Ġifieri tip ta' tieqa x'aktarx tal-injam, tajjeb isa bħal kaxxa li toħroġ il-barra mill-binja ikollha toqob fil-ġemp u taħt biex dak li jkun joqgħod ġewwa mingħajr ma jidher u joqgħod jissindika. Jew inkella tal-inqas xaħat taħabbatlu l-bib ikun jaf minħabbatlu minn ġewwa mingħajr u stess ma jkun jidher minn barra. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet